Il-21 ta' Ġunju jimmarka l-bidu tas-staġun ġdid, dak tas-sajf. Ħafna familji fosthom it-tfal kunu ħerqana għal dan l-istaġun. Ħaġa ħafna dan huwa staġun ta' mistrieħ. Staġun imżewwaq mix-xemx tiżreġ, divertiment waqt li bosta jmorru jomu. Dan l-istaġun jirrifletti wkoll parti integrali mill-kultura tagħna. Il-bajjiet jieħdu l-ħajja filwaqt li jiġu ċċelebrati l-festi tradizzjonali fil-lokalitajiet madwar pajjiżna. Fl-ewwel ġurnata tas-sajf, Kruto One News mar fil-bajja sabiħa f'Bilżebbuġa, wieħed mill-aktar postijiet popolari għas-sajf biex jara kif in-nies qed iħejju ruħhom għal dan l-istaġun tant maħbub. Xi wħud spjegaw kif ukoll is-sajf għalihom mhux biss żmien ta' mistrieħ imma wkoll opportunità biex jiskopru postijiet ġodda madwar id-dinja. L-iktar li nħobb niġi l-baħar għalhekk kedaw illum għax aħna għandna ħafna prazbieħ u nħobbu ngawdu hawnhekk il-baħar mal-familja kollha. Mela, għatta s-sajf, ovvjament, u tiġi l-baħar, toħroġ naqa fil-għaxijiet ma joġobniex għax tumaċ sħana. Is-sajf u sħana u Malta. Il-baħar u għanna holiday għal-ġimgħa barra minn Malta. Issa sirt nanna nidġu fil-bajja bil-baby. Għaxin li 60 sena l-Australja u niġi kull 3 snin kon. Għax sametit l-mara li għamma niġi. U joġobni ħafna. Għajja mis-sajf tal-Australja. Il-jum ta' 21 ta' Ġunju, apparti wkoll jibda l-istaġun tas-sajf, huwa wkoll it-twal jum tas-sena.